għanurik il-kont ta' kif kien jiġini fit 2012 u kif qed jiġini l-lum, per eżempju, joħorġu lek il-numru ta' units. Il-lum għandek numru ta' familji illi qegħdin jindunaw illi dan il-gvern mhux vera. Raħsilhom iddawlu lill-mab. Mhux vera illi kont tiegħi. Imma għandek ċifra ta' kemm għal ewwel kont 20%.